Il-Kunsillier Nazzjonalista ġdid fil-lokalità tal-Gżira għadu ma jistax jieħu l-ġurament tal-ħatra tiegħu minħabba li l-binja tal-Kunsill Lokali mhix aċċessibbli. U meta ġiet biex ġejt biex niġi biex nieħu l-ġurament u nattendi għall-laqgħa, informawni li l-lift ma jaħdimx. Jiena għandi bżonn l-aċċessibilità biex nidħol ġol binja tal-Kunsill u nitla' fuq, solar taraġġ u importanti li ikun hemm aċċessibilità biex jiena nkun nista' naqdi dmiri bħala kunsillier. Il-lift ta' din il-binja ilu minn Ottubru li għadda ma jaħdimx u sal-lum għadha ma nstabet l-ebda soluzzjoni biex persuni li jagħmlu użu minn wheelchair ikun jistgħu jinqdew f'din il-binja. Bis-segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali tammetti li dan il-Kunsill irrid isib soluzzjoni. Il-Kunsill Lokali jagħmel użu minn dan il-lift li bħalissa għandu sarat imma ma nistawx ma nerfawx responsabilità, ma nistawx ngħidu li mhix responsabilità tagħna għalhekk il-Kunsill Lokali tal-Gżira se jkun qed jagħmel arranġamenti neċessarji biex dak li seħħ ma jerġax isir. X'tip ta' arranġament jkun qed jagħmel? Ġifier anke nies mhux ma jozzu parti biss anke residenti oħra jkunu jridu jmorru fil-bini tal-Kunsill. Kif ħajkun iktar aċċessabbli post tal-jum? L-aċċessibilità nisħu fuqha ilna nisħu fuqha hija importanti mhux biss fil-Kunsill Lokali iżda f'entitajiet u strutturi li għandna madwar Malta u Għawdex. L-arranġamenti se jkunu għall-laqgħat fejn Mario Zoppardi jkun jista' jattendi għall-laqgħat se nkunu qegħdin insibu post alternattiv biex kemm jista' jkun malajr sa dan it-tant il-ħsarat li hemm f'dan il-lift ikunu jistgħu jissewwew. Il-Kunsillier Mario Zoppardi minnaħa tiegħu spjega kif il-lift għandu jkun aċċessibbli f'kull ħin mhux biss għalih iżda l-persuni kollha li jkollhom bżonn imorru fil-Kunsill tal-Gżira. Il-lift irid tkun aċċessibbli mhux għax se tkun kunsillier jien għandi bżonn orajt biex nitla' nagħmel dmiri bħala kunsillier, però irid ikun aċċessibbli għaċ-ċittadini tal-Gżirja. U minkejja din il-problema s-Segretarju Parlamentari Zerafa Ċivelli qed tibqa' tgħid li trid issir diskussjoni biex tissolva l-problema. Kieku jiena resident li għandi problema b'aċċessibilità noqgħod il-Gżira u nixtieq niġi ninqeda l-Kunsill, kif ħankun nista' nitla' mingħajr lift? Issa dak inkunu qegħdin niddiskutuh internament ukoll mal-Kunsill Lokali fejn nistgħu nagħtu għajnuna aħna bħala segretarjat se nkunu qegħdin noffru kull għajnuna sabiex anke ir-residenti ikunu jistgħu jinqdew b'mod temporanju minn xi posti ieħor anke f'Solar Forzi t'isfel tal-istess binja ħalli ħadd ma jbati. U f'reazzjoni fuq il-medja soċjali s-Sindku Laburista tal-Gżira Konrad Borġmanxe ikkonferma li l-binja tal-Kunsill mhijiex aċċessibbli u konferma wkoll il-lift ilu kważi sena mhux jiffunzjona. Is-Sindku spjega li hu stess informa b'din is-sitwazzjoni l-Kummissarju tal-Persuni b'Diżabilità, lill-President tal-AKL kif ukoll is-Segretarju Permanenti. Għalkemm meta Net News kellem lill-Kummissarju tas-CRPD iqaltilna li ma tafx bil-każ u li se tinvestiga. Il-Kunsillieri Nazzjonalisti Jeremy Cardona, Jessica Borg u Hugh Caruana insistew li l-Kunsill Lokali tal-Gżira għandu jkun aċċessibbli dejjem u f'kull ħin, però iktar u iktar issa li wieħed mill-kunsillieri eletti jagħmel użu minn siġġu tar-roti.